Il-faqar f'pajjiżna huwa realtà. Malti li jorqdu bil-ġuħ li m'għandhomx biex jitimgħu lilulidhom. Jiġi omm missieri dak kif hemm. Ilejla l-familja m'għandix biex tgħix, tista' tina xi ħaġa biex aħna nagħmlu xi ħaġa nagħmlu ta' ħaġa tal-ikel jew borma tal-ikel. Jorqdu bil-ġuħ kulħadd iċempjulek familja dak kif hemm m'għandix biex nagħti ħalib lit-tifla tiegħi jew t-tifel tiegħi ta' twelid. M'għandix biex nbiddilu nepi ilu ġurnata sjab nepi waħda. Dawn in-nies ma joħorġux jittalbu barra, iżda dan ma jfissirx li ta' kuljum mhumiex jaffaċċjaw ruhom mad-batija tal-faqar, jgħid Father Grima fil-Breakfast News ta' Wan. Tidħol f'djar fejn ma ssib xagħti llum il-ġurnata fl-2012 toilets. Jinkella ma ssib shower ġerġertu djar. Tidħol f'djar persuna dar kundannata, għandek ħames persuni, ħames it-tfal u żewġ il-missru l-om jiexu għamme kondizjoni li d-dar taħħom fit tal-jimilu għamlet t-ċita dan id-dar nispiċċat kollha it-tfal imxarbin bil-ħwejjeġ kollox. Għamil żmiller għat 30 fil-karozza. Għamil 30 barra fil-karozza ġibjeni. U maħsbu l-insfqar u nies li ikunu bil-karretta bil-shopping cart u maħmuġin u bxarum għerfxa u juqdu fil-kartun u mux dik il-realtà. Dik mux il-realtà. Għaw Malta ħafna nies fil-bżon, nies fqar. U ħadd ma tikasu. Al kontrarju tal-istigma li teżisti f'pajjiżna, il-faqar ħafna drabi ma jkunx ikkawżat minħabba nuqqas ta' ħeġġa x-xogħol. Ħafna drabi daw il-persuni mhux għax ikunu ġabu s-sitwazzjoni bidejhom, jiġifieri huma foqra mhux għax iridu huma stess, jiġifieri għax huma żenin. Vera li jkunu f'qara x'ikunu għaż-żenin? Ma jkunux f'qara x'ikunu għaż-żenin, hekk wieħed jidħol fl-istorja tal-bniedem. Għaliex ikun wasal f'dan l-istat, imullu ħafna żmien ħafna drabi. Iżda l-faqar ikun ikkawżat minn problemi ta' saħħa, livell baxx ta' edukazzjoni, xi ħadd jitlef xogħlu u ma jsibx ieħor, jew inkella minħabba l-kulur tal-ġilda jew l-orjentazzjoni sesswali. Kawża ta' dawn l-affarijiet dawn in-nies ma jirnexxilhom xi laħquq mal-ħajja. Possibbli, impossibbli. Kollox għali u paga ftit illum. Żgur, żgur, żgur li hawn ħafna nies li huma fil-bżonn u m'għandhomx biex jeklu l-lum, ja? Diffiċ li għal-familja biex jaħdmu l-lum, diffiċ li ħafna biex jkollhom ftit flus. Dawn in-nies ma jridux il-karità, iżda opportunitajiet mingħand l-awtoritajiet. Jiġi hemmhekk ittieħed ċans inti. Tieħed ċans. U jorik li hu kapaċi.